L-akbar għodda fir-realtà lokali għal perswazzjoni u l-konvinzjoni għax dawn il-prinċipji ma jisfumawx u jibqgħu dejjema. Dan kien wieħed mill-messaġġi tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'seminar organizzat mill-kulleġġ tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali. Adrian Delija qal li kull ma jmur il-Partit Nazzjonalista qiegħed idur man-nies politika li jisma', jitkellem u jgħin f'bidla għall-aħjar. Biex tieħu l-idejat, biex tifhem il-weġat, biex tara x'inhuma l-aspirazzjonijiet tan-nies, biex tifhem kondizzjonijiet li inti m'hemmx m'għandekx, ma tafhomx. Biex jirnexxielek mhux tħoss il-polz ħalli tara biss minflok il-polls elettroniċi jew xjentifiċi jew fuq is-social media li hemm illum fejn qed tħabbat il-qalb tan-nazzjon. Adrian Delija qal li qed ngħixu fi stat bla ruħ u għalhekk il-Partit Nazzjonalista irid tassew soċjetà li jimpurta u mhux qed jibża jitkellem iżda jindirizza l-problemi li ħafna qegħdin isibu ma' wiċċhom. Illum jien inħoss li fis-soċjetà dak temm fuq mhuwiex issewwa. Nitħattu ħin kollu qegħdin nippruvaw fuq a soulless state. Mhux soċjetà li jimpurta u għalhekk qed ngħidu aħna li għandna jkollna imma propju stat laqas għandu ruħ illi jgħod biss illi jitħadded biss fuq in-numri. Adrian Delija għala il-messaġġ tiegħu billi qal li huwa jinsab fil-politika biex ibiddel għall-aħjar il-pajjiż u lill-Partit Nazzjonalista. Matul l-attività tkellmu wkoll numru ta' kunsillieri lokali li anki esprimew id-diffikultajiet li jsibu ma' wiċċhom fil-ħidma politika tagħhom.